Se nkomplu għaddejjin b'aktar informazzjoni waqt il-programm Kalamita tal-lum l-erba. Bosta mistiedna li aħna naturalment dejjem nirringrazzjawhom tal-li jiġu magħna hawnhekk fl-istudios. Ħdej għandi l-rej, nsellimlek. Lillek ukoll wara f'sinar tajb il-kulħadd. Lilek, eżatt. Meta niġi f'da s-sufan. Ħosni rilassati. Waħda nieħdu gost ukoll bil-preżenza tiegħek għal xi titgħallimna kemm huwa importanti llum online. Imma kultant ngħid Rej, tajt qegħdin nimbombardjawhom wis anke l-itfal li kollox iridu nagħmlu online jew issa mingħajr l-online ma nistgħux nimxu jew jekk jaqaf il-kompjuter se tieqaf id-dinja, tajt qegħdin nesaġeraw. Naħseb qegħdin nesaġeraw naqra, ma hija ċirkostanzi li ġew. Ara Lonza, idħol Lonza. Lonza, right? All right. Jiena oħt salvo tal-li kien jiġi qabel. Ma mhux se jiġi ħabba. Tixxiebħu ta'? Subba kważi. Tixxiebħu. Ħabba l-Covid. Inti kemm inti imi fis-soċjetà hekk? Kemm tifhem fil-kompjuter? Għandek kompjuter. Imi. Għax jiena tinsaqsa ħafna mistoqsijiet bħal din, kemm inti imi, imma. Il-salvattal mhux xi ħaġa. Naħseb jitgħallem xi naqra. Mhux tal-mu affarijiet ħżiena ta' dak li mejgħel fex fit-test ġieħ kemm hemm. Mela. X'aħna nissewwa ta'. Qed jipprattika mela. Ġibtlek kafe tajba ħana. Imma salvu tal-lem isib id-diskita. Grazzi. Alla jbirek. Għatlek salvu bil-kompjuter tal-lem isib id-diski għax joqgħod jisma' d-diski għax Ma jgħidilna. nafx qed baba se jfittex fit-test. Dejjem jisma' Jgħidilna li d-diski. qed jisma' d-diski. Jgħidilna. Grazzi tal-li għallimtu mela. U l-artisti antiki joqgħod jara. Iwa jfittex fuq. U l-films joqgħod jara. U fuq, kemm ifittex. Tara permezz tal-kompjuter irnexxielu. U vera li jgħid li Kemm fuq il-kafe, kemm fuq il-kafe. Dak kafe tajba, dik kafe tajba. Dik ħanajdlek jiena kont nibatu jien nagħmilulu konta, jiftaħ li għamlu, jien kont nagħmilulu bil-musmar. Bil-musmar ċaċċista, musmar tal-ronvolta. U daqsxejn għaniżetti, u vera tajba, tinżel tajba. Ismandek il-qarmi ċawta wkoll. Iktar ħan rilassaw. Mela, lessa bħalla ħallik. U meta jiġu għandek it-tfal fred għaw l-lons, ma jiżawx xejn bħalissa xedin jagħmlu pereżempju. Qed fakkarni ħammur għax hemm iż-żaj tal-ġirien dejjem għandi ta' Rritu mur jagħmel il-lessons tat-teams għal tal-futbol, ħammur tal-futbol tat-tilfa spjegala daqsxejn. Tal-Juventus u Għalli tat-teams, jiena tal-futbol. Semma dak mhux tal-futbol Da program qed jużaħ l-iskejjel bħalissa u qed nispjega fuq jiena. Da jkollhom Lons. Poġġi ma Jaraw ikunu mat-teacher tagħhom fuq il-kompjuter. Ġivinti qed fuq il-kompjuter id-dar biex nispjegaw b'mod ħafif ħalli kulħadd jifhimna. Qiegħed fuq il-kompjuter tad-dar u qed tara li t-teacher tiegħek jispjegalek u jgħalmek. Jiġu permezz tal-kumand dik x'għalfejn tkun fi klassi fil-fiżika. Ħabba l-Covid. Huwa tajjeb ħabba l-Covid, vera, kif ittejt inti xi ċirkostanzi ġabuna hekk u naqgħad ma' spunt illa qalet Veronik qabel ma dħalt inti. Fuq l-importanza illi l-lum il-ġurnata kollox ibbażat fuq il-kompjuter. Fil-fatt għadna kif tkellimna anka ma' senjur minn Identity Malta, Sur Sladin li għalinna li jissa anka il-ċertifikati tal-mewt u ċertifikati tal-twelit tista' tagħmilhom anka online u ma taqgħux tiġri. Għax hekk daw is-servizzi governattivi tajjeb illi tużawhom. Għax hekk tifrankaw ħafna ġiri, ħafna queues, ħafna importanti li nissimplifikaw il-ħajja. Imma it-tfal tagħna hawnhekk irridu neħdu spunt ħalli dil-ħaġa nifhmuha. It-tfal tagħna li jmorru l-iskola huwa fondamentali. Iva. Għaliex għax qed jidħaltu fl-iskola, qed jilagħbu, qed jagħmlu attività fiżika, mhux qamu d-dar minn fuq is-sodda marru fuq id-desk, fuq quddiem il-kompjuter u ħajaraw lit-teacher tal-limhom għax ħafna drabi anke l-element disciplinarju fis-sistema edukattiva irid ikollok it-teacher fil-klassi ħalli l-itfal jiddixxiplinhom. Qed tifhem? Fil-waqt li meta jkunu d-dar, it-tfal u speċjalment ikollhom il-ġenituri jistlekjaw xi ftit. Allora importanti ħafna li kemm jista' jkun malajr u kemm jista' jkun importanti illum dit l-iskola wkoll li l-itfal imorru l-iskola. It-talim edukattiv u akademiku
postu huwa mill-iskola, mhux minn fuq il-kompjuter. U anka t-teacher ta' finalment l-allima iħossu illi meta ikollhom il-klassi quddiem ikollhom l-istudenti vera bil-Covid iridu nagħmlu sagrifiċċji, iridu nieħdu l-miżuri neċessarji biex kemm jista' jkun l-itfal u anka t-teachers ikunu dejjem safe u jkunu dejjem Importanti. Importanti ħafna li l-miżuri jittieħdu kif suppost, imma kif qed tgħid inti post l-edukaturi u post it-tfal ġol-iskola. Mela, il-Microsoft Teams, issa Teams, meta ngħidu Teams, illi l-onza qed tgħidilna li huma timijiet tal-futbol mihom xejn minn daw. Dan it-Teams huwa programm illi tniżlu fuq il-kompjuter biex permezz tiegħu tingħaqad ma' timijiet oħrajn, timijiet ta' nies, gruppi ta' nies, illi wara kollox dawn il-gruppi jaf ikunu l-istess grupp ta' studenti li qegħdin fil-klassi tiegħek. Ġifieri inti illum il-ġurnata jekk inti qed tattendi kors universitarju jew kors l-MCAST jew kors l-ITS u saħansitra anki tagħlim ġewwa l-iskejjel primarji u sekondarji, wieħed jista' isegwi dan it-tagħlim flok minn klassi vera, reali, ġol iskola tista' segwija minn klassi virtuali. Ġifieri toqgħod mu wara l-kompjuter qed tisma' it-teacher tiegħek stess bħalma konna nagħmlu l-Skype qabel, bħalma nużaw il-Messenger. Fil-programmi preċedenti is-sena li għaddiet tkellimna ħafna kif nagħmlu Skype u WhatsApp u Messenger u naraw dak li jkun. Illum il-ġurnata qed naraw dak li jkun forma ta' klassi u hemmhekk qed norikom kif tistgħu tniżlu il-Microsoft Teams dal-programm li tant huwa popolari fl-iskejjel li llum tridu bil-fors, niżlu hemmhekk għandek iċ-ċirku minn fejn tniżlu install, tista' tniżlu fuq il-mobile, fuq it-tablet, fuq il-kompjuter, tinstallah, tmur fuq slide li jmiss, meta tagħmel biex tinstallah, isaqsik jekk tix tniżlu fuq il-mobile jew tniżlu fuq l-iPhone tiegħek jew l-Android phone tiegħek jew fuq it-tablet jew fuq il-kompjuter, tażel dak il-kriterju li trid inti u jibda jinstalla. Ovvjament din hija xi ħaġa illi ħafna drabi nitlobkom tagħmluha bl-assistenza ta' persuna li forsi tifhem ftit għall-bidu. Imma ovvjament imbagħad tinstalla dan il-programm l-iskrin li jmiss. Ovvjament ħajtikom biex tagħmlu l-login credentials tagħkom, jiġifieri jkollok l-email address, l-onz, ġivil qoddim fil-ġimgħat li ġejjin nitkellmu dwaru saraħ it-telespettaturi moħħhom illi dawn l-affarijiet ħanamluhom. Kif inti tidħol fl-iskrin ta' qabel hekk jogħġbu d-direttur tara l-klassijiet differenti, għandek il-klassi tal-biology, tal-Ingliż, eċetera. Inti ġenitur tirċievi t-timetable. U t-timetable ħatara kif għandek fl-iskrin li jmiss. Għandek il-ġranet u l-ħinijiet, hemmhekk isu kalendarju elettroniku, kull ma tittamel hekk issa ħajsiru tlieta pereżempju, u fit-tliet għandi lezzjoni tal-biology pereżempju, nafas fuqha, nidħol fil-klassi, insib lill-istudenti sħab fil-klassi b'mod virtuali u ħansib li t-teacher illi ovvjament ħatallimni. Hekk taħdem il-ħaġa. L-importanti li jkollok computer bil-kamera jew laptop bil-kamera ħalli ovvjament tkun tista' jkunu jistgħu jaraw, bil-mikrofon tkun tista' titkellem u tinstema' u l-speaker tibda tisma'. Allura importanti ħafna dak tip ta' programmi jaħdmu b'dal mod. Dan huwa tagħlim li ovvjament aħna dan il-proġett ta' din is-sena jismu IMI. IMI huwa proġett li aħna qed nagħtuh lill-pubbliku in ġenerali, il-kull min jixtieq, idħlu fil-Facebook page ta' Kalamita, għandkom link hemmhekk u għandkom saħansitra kors b'xejn permezz ta' video tutorial bil-Malti kemm fuq il-Microsoft Teams kif ukoll fuq programm simili ieħor li huwa popolari wkoll li huwa Zoom. Idħlu hemmhekk u għandkom kors online b'xejn għalikom il-ġenituri, in-nannit li tkunu mat-tfal, ħalli intom tiskopru aktar dan il-programmi x'inhuma. Hekk ikolkom xi diffikultà tiddejqu xejn, taraw in-numru tat-telefon fejn tistgħu iċċemplu fuq Kalamita, ċemplu hemmhekk jew bagħtunna email u xi ħadd min-naħa tagħna jkun jista' jgwidakom u jagħtikom il-pariri kollha neċessarji. Tallim xi ħaġa inti taqbad xi ħaġa. Basta taqbad. Veru ta' prosit. Ma fimx kollox imma prosit. Aħna nirringrazzjaw minn qalbna lir-rej ta' din l-informazzjoni utli li qed itina, kemm aħna n-nannit, kemm ngħadu forsi daqsxejn green biex ngħidu hekk mal-kompjuter m'għandkomx taqtgħu qalbkom għal aktar informazzjoni kif qalilkom rej ċemplu l-Kalamita u hemmhekk ukoll ikunu jistgħu jgħinukom u naturalment f'dawk id-diffikultajiet
affarijiet illi kolkom intom kemm tgħidulhom u huma jiggwidawkom fejn tridu ċemplu. Aħna se nkomplu għaddejjin ibqgħu magħna għal xi tbaqgħna fadlilna.